Konsorzju magħmul minn inġiniera u produtturi Maltin żviluppaw sistema ta' dawl għal faċilitajiet sportivi li mhux biss hija kummerċjali vijabbli iżda qed tiffranka sa 65% tal-konsum tal-elettriku. Il-proġett mifrux fuq medda ta' 3 snin sar b'investiment ta' 250,000 euro mill-programm ta' riċerka Fusion li mmexxi mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija. Is-sistema magħrufa bħala Innovled diġà qed jintuża biex iddawwal il-ground tal-futbol ta' Halkirkop. L-inġinier Matthew Spiteri spjega ma' One News il-ħidma wara dan il-proġett. Qal li din is-sistema mhix biss waħda iktar sostenibbli iżda tista' tiġi kkontrollata wkoll permezz tal-internet. Iddeveloppjajna lighting unit magħmula mill-LED lighting jiġifieri hija sostenibbli bħala enerġija u l-applikazzjoni tagħha huma venues komplessi sportivi. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isports Clifton Grima saħaq l-Isport Malta kollaborat bisħieħ mal-kumpanija Altern sabiex jiġi manifatturat dan id-dawl innovattiv. Tagħna huwa proprju li naħdmu jitfit sabiex dawn il-faċilitajiet sportivi l-infrastruttura sportiva ta' pajjiżna tkompli tola fil-livell u fuq kollox tkun waħda attrajenti anke għat-turiżmu sportiv. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali u l-Innovazzjoni Silvio Xkembri qal li huwa pożittiv li tara konsorzju format minn esperti Maltin li ħolqu prodott made in Malta li mhux biss ekonomikament vijabbli iżda wkoll sostenibbli. Dan huwa l-mod kif irridu naħdmu mhux biss nippromovu xjentisti Maltin, però mbagħad noħolqu prodott ħalli nkunu nistgħu nesportaw barra minn pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.